kollox jibda minn ħolma. Ħolma li ssir taħżiża. Taħżiża li wara ħafna sigħat ta' xogħol tissarraf f'karru ikkulurit li fil-jiem ta' frar isebbaħ it-toroq tal-belt u jferraħ l-eluf ta' kbar u żgħar li jarawh. Ta' kull sena fil-Karnival fit-toroq tal-belt naraw karrijiet differenti, kreazzjonijiet artistiċi li saħruk, kreazzjonijiet li waslu messaġġ sottili jew inqas sottili lil min jarhom. Din is-sena mhix eċċezzjoni u fost it-23 karru li se naraw, wieħed se jkun jista' jammira karrijiet ta' satira politika b'aktar minn karru wieħed juri lill-President Amerikan Donald Trump. Karrijiet marbuta ma' pajjiżi differenti u din is-sena se jkun hemm ukoll karru bit-tema tal-ħarsin tal-ambjent, tema kurrenti f'pajjiżna. Il-Kap tal-Oppożizzjoni jgħidrin li żar diversi kumpaniji u dar mal-karrijiet fejn mira x-xogħol artistiku li tħejja għal din is-sena kif ukoll tkellem ma' dilettanti li jaħdmu dan ix-xogħol dwar l-isfidi li għandhom. Naħseb li wasal iż-żmien illi mhux biss bħala gvern manka aħna bħala oppożizzjoni preparati illi nagħtu proposti biex naraw kif nistgħu mhux nissussidjaw għax hija kelma ħażina, ma nikkompensaw b'xi mod imqar minimament għal din il-ħidma dan is-sagrifiċċju u dan is-servizz ta' spettaklu illi nkunu qegħdin gawdu fil-jiem li ġejjin. Wara l-kontroversja li nqalet din is-sena madwar il-karru tal-Arċisqof, id-direttur tal-Karnival Jason Busuttil għalinna li l-kumpaniji tal-Karnival se jkun qed isirilhom kors sabiex jirfinaw l-abiltajiet tagħhom fl-interpretazzjoni tas-satira. Parti oħra importanti mill-Karnival huwa s-sfin u din is-sena se jkunu qed jikkompetu 22 kumpanija. Għall-ewwel darba minn kemm ilhom isiru l-kompetizzjonijiet, din is-sena il-kumpaniji kollha se jkunu qed jingħaqdu wkoll f'żifna waħda kontemporanjament, il-koll biż-żifna tagħhom, iżda mal-istess mużika. Tkellimna ma' Jason Busuttil ukoll dwar l-ispejjeż involuti u għalinna li karru tal-Karnival jista' jiswa sa 50,000 euro u kumpanija tas-sfin tonfoq medja ta' 70,000 euro f'sena, bil-kostumi ikunu parti kbira mill-ispiża. Ħafna spejjeż li iżda jipprovdu spettaklu mill-isbaħ li jpaxxi lil ħafna eluf ta' Maltin u turisti li jkunu qed iżuruna f'dawn il-jiem.